Min jipprova jpinġi lilu nnifsu bħala l-paladin tad-demokrazija irid jiddetta kif taħdem id-demokrazija u l-istituzzjonijiet. Għal-Partit Nazzjonalista d-Demokrazija tiġi applikata biss meta sservi l-interessi tiegħu. Fil-mument li riżultat ma jkunx dak mixtieq l-esponenti tal-Oppożizzjoni jaraw kif jagħmlu biex joħorġu qatta bla ħabel kontra min ikun ħareġ b'dik id-deċiżjoni. Għal dan il-Partit Laburista permezz ta' stqarrija l-ġimgħa li tenna kif dan u mudell ċar ta' kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista. Dan b'reazzjoni għal fatt li l-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzoppardi, spiċċa fil-mira ta' attakki insensati mill-esponent ta' Bernard Grech Karol Aquilina. L-istess deputat li spiċċa redikola Tumanjar minn sħabu stess għal mod kif jaġixxi. Fil-fatt fl-aħħar jiem Aquilina ġim żeblaħ minn Jason Azzoppardi għax ipprova jirkeb il-karru tiegħu u sejjaħlu bħala wenker. Il-Partit Laburista żied jgħid li Aquilina u Grech infexxew jattakkaw lill-Kummissarju qatta bla ħabel għax dan mhux jaqdi l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. U qal li kien Aquilina stess li ammetta dan meta fakkar li u l-partit tiegħu kienu kontra l-ħatra tal-Kummissarju Azzoppardi. Turija ċara li l-Partit Nazzjonalista lanqas il-proċess demokratiku li bih jintażel kummissarju mu kapaċi jirrispetta. L-istqarrija żidet tgħid kif sallum il-ġurnata l-Partit Nazzjonalista għadu ma ċċettax li l-istituzzjonijiet qegħdin hemm biex jiddefendu l-interess pubbliku mhux biex iservu il-kapriċċi tiegħu. Bil-kontra tal-attakki insensati u teatrini tal-Oppożizzjoni, Partit Laburista fil-Gvern jibqa' jissaħħaħ, jinvesti u jwettaq riformi bla preċedent fil-qasam tal-ġustizzja, temm jgħid il-Partit Laburista.